il-public procurement, jiġifieri li l-kuntratti li jingħataw mill-gvern b'fondi pubbliċi jirrappreżentaw ammont sostanzjali minn nefqa tal-gvern u għalhekk għandhom impatt dirett fuq il-kompetittività ekonomika, is-servizz pubbliku u l-kwalità tal-ħajja. Jekk dan ma jkunx mibni fuq it-trasparenza, l-effiċjenza u l-ġustizzja jista' jwassal għal nuqqas ta' fiduċja mill-pubbliku lejn l-istituzzjonijiet u għal użu ħażin ta' fondi pubbliċi. Hekk sostniet il-Kamra tal-Kummerċ fi stqarrija qiebsa fejn talbet biex issir distinzjoni ċara bejn id-direzzjoni politika u r-responsabilità tal-eżekuttiv. Dan hekk kif il-Kamra nnotat l-aħħar żviluppi brabta mal-kumpanija Mali ta' Investment fejn sostniet li dak li qed jingħad sew jekk seħħ u sew jekk ma seħħx. Xorta waħda jerġa' jitfaddaw fuq l-importanza li f'pajjiżna jkollna qafas ta' public procurement robust, trasparenti u ta' kontabilta. Xi ħaġa li l-Kamra ilha tisħaq dwarha. Il-Kamra tal-Kummerċ spjegat li jekk il-proċess tal-public procurement mhux se jkun wieħed ċar mela se jkomplu jiżdiedu d-dubji dwar in-nefqa pubblika u saħqet li kull euro minn nefqa pubblika għandu jintefaq skont regoli ċari b'mod effettiv u etiku biex ikun issalvagwardjat l-interess pubbliku. Fl-isqarrija l-Kamra tal-Kummerċ tenniet ukoll l-importanza li jkun hemm distinzjoni bejn id-deċiżjonijiet politiċi li jittieħdu fuq livell ministerjali u r-responsabilità amministrattiva u eżekuttiva tas servizzi ċivili u għalhekk huwa essenzjali li jkun hemm proċess trasparenti biex din id-differenza tkun iktar effettiva. Il-Kamra żiedet tajt li m'għandu jkun hemm l-ebda qatt ta' tfixkil biex din id-distinzjoni tiġi mxekkla. Intant il-Kamra tal-Kummerċ talbet mill-ġdid tal-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet tagħha li jinkludu linji gwidi ċari.